Fl-istess jum li l-Partit Nazzjonalista iddedika parti mill-faċċata tal-gazzetta tiegħu għal Ana Gomes, l-istess Gomes kienet fuq gazzetta oħra tgħid li Adrian Delija għandu jitlaq minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Biex dan tefaf f'paniku lill-Partit Nazzjonalista għax dik li tant nefħula l-kredibilta spiċċat tattakka lilhom. Riżultat ta' dan bdew isiru dikjarazzjonijiet li ma jitwemmnux bħalli d-dikjarazzjonijiet ta' Gomes huma spin minn Kastilja. Illum sfortunatament kellna każ tal-MP Soċjalista Anna Gomes illi jiena nirrispetta ħafna kemm kienet voċifera fuq issues ta' korruzzjoni fil-konfront tal-Gvern. Però sfortunatament illum jidher li dil-MP Soċjalista waqa' tal-ispin ta' Kastilja. Dan anke jekk Gomes ilha żmien twil miġġielda mal-Partit Laburista Malti. Snin ilu kienet bdiet kwistjoni għax il-Partit Laburista huwa kontra l-abort u llum tattakka lil pajjiżna fuq kull ma jiġi qudiema. Għalkemm fil-maġġoranza ta' drabi tispiċċa iżolata. Bħal nhar is-Sibt li għadda meta f'kungress tas-Soċjalisti pprovat tfixkel lill-Prim Ministru u minflok l-udjenza ta' tkasa infexxet fiktar ċabċib għal Joseph Muscat. Saħansitra l-Prim Ministru Portugiż għażel li jsemmi lil Muscat bismu għall-ħidma li qed jagħmel. Iżda il-mument ħasset li din ta' Gomes kienet storja tal-faċċata. Sakemm inħasdu għax fil-faċċata tal-illum Gomes kienet qed tgħid li Delija għandu jitlaq. L-MP Portugiża hija qrib ħafna tal-MP David Casa u Frank Psajla ma qatx lura milli jitfalu battuta. Nies bħal Anna Gomes oħrajn irid ngħidulhom illi aħna moqdin wara Adrian Delija qegħdin intuħ l-appoġġ kollu tagħna. Fil-Partit Nazzjonalista bħalissa tirrenja konfużjoni sħiħa wara li ħarġet storja li Adrian Delija qiegħed fil-qalba ta' investigazzjoni tal-Pulizija. Dan mill-istess gazzetta u ġurnalist li abbażi ta' rapporti oħra tagħhom Delija talab ir-riżenji ta' uffiċjali tal-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.